Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-qajt l-istadina ti. Grazzi lilek. Għandek diversi esperienzi u hekk. Għandi xi esperjenzi. Ifhem mhux ħanejt li għandi ħafna jmin ma għandi xi affarijiet. Biex ħanibda. Tgħidu ta' koruna, jew. Ngħidha eżempju. Mela, daw jaqgħu taħt il-kategorija ta' ħolm sewwa. Tal-ħolm, eżatt. Waħda minnhom ħlomt illi it-tija Tommi, tiġi t-tija Tommi, aħna familja żgħira ħafna u kien qishom it-tija tiegħi sewwa. U din it-tija kienet mieta ta' 91. U ħlomt biha, ħlomt li tatni kuruna ta' Rosario. U għek ġiet ġifiri u tatili, jena kont naf ġifiri li mietet, ġifiri fil-ħolma t-nara wara li mietet. Tatni dil-kuruna u niftakar fil-ħolma mill-kuruna rajt iġbija tal-Madonna. Insomma, un-bat, forsi naflada jew jumejn wara, da kont zaħira sewa. Konet imbatlu il-dar tagħhom u hekk u niġbru l-affarijiet li kellhom u niftakar jienu nħares lejn l-affarijiet u nfittex jienu hekk minni hekk kif ikun hemm l-affarijiet eżempju ġo xi dar antika hekk l-affarijiet tagħhom kont iħobb noqgħod nfittex u nara xi. Insib dan il-portmoni, ftaħtu u nsib il-kuruna. U l-kuruna kienet naqa' partikolari għax għalhekk niftakarha għandha qisha patterns ta' rose kull bead għandha qisha mnaqqax qisha rose kannella. U int kont rajta qabel li l-kuruna jew qatt? Le, kuruna s-saċ qatt ma rajta. Kellhom ħafna kuruni, ġifieri naf li kellhom it-tzijiet kienu reliġjużi ħafna. Ma mhux li kif naqbad lilek. Ħadd iftakara partikolarment. Le, dan il-portmoni partikolari bil-kuruna fih qatt ma rajtu. L-ewwel darba li kont rajtu. U ovvjament xi niftaħtu din il-kuruna tal-ħolma li għadni kemm ħlomt. U hekk ħassejt isu hekk. Ħassejt isu dexa qed isa vera tagħtili. Isa mill-ħolma ġiet tagħtili ta' vera isa. Hekk affarijiet hekk. Eżempju ħolma oħra m'għandix taqsam ma ħolma. Din iktar riċenti. Ħlomt bħal ma jaħlom kull persuna oħra, ħlomt normali u fil-għodu xinqomt il-Mirko għetlu l-laħwa taf xi ħlom dal-lejl. Għetlu ħlomt li morna Buġibba. U rajna sibna fit-triq hedgehog abjad. U naf li Buġibba. Għetlu morna Buġibba, sibna hedgehog abjad. U dak marrit. U dak kellna mmorru għand Carlos, kellna rehearsal. U morna għand Carlos, waqfna l-awra, parkejna, u kif noħorġu mill-karozza, nara hedgehog abjad. U dal-hedgehog abjad jħassa kien għadu hekk baby żgħir, bħal tal-ħolma letteralment. U xejn hekk, u Mirko baqambella niftakar għalli kieku metlix u qed tgħidli issa l-aħwa taf li kont ħolomtek għalli qas kont neħduk bis-serjetà. Għalli ma għidli qabel għalli. Mirko xettiku għall-ostja. Mhux bħali. Bħal mitlu l-aħħar darba. Jien rajt kontent indaħħal subajja fil-ferita dak irid jagħmel dissection. Jiena minni xi waħda li naqbad nemmen l-affarijiet hekk ta' wkoll ukoll naqa' xettika fejn tru dal-affarijiet imma jiena hekk dejjem hekk ngħid hekk nirraġuna fejn ma nafx. Mhux ħanejt li ma nemminx jew ma jistax ikun jew mhux possibbli jew ma jeżistix. Jien kull hekk ngħid jeżisti kollox jista' jkun ma nafx min jaf. Taħseb li il-ħolm huwa konnessek mar-realtà hekk fis-sens ta' bħalma inti tilab logħba tal-video game hekk simulation. Ifhem, il-ħolm jien ninnota li
tieħu ħafna mill-affarijiet li tkun esperjenzajt fil-ġurnata tiegħek jew fil-ħajja tiegħek u toħolhom b'affarijiet. Ħsibijiet? Bil-ħsibijiet tiegħek, affarijiet li jkunu missewk jew laqtuk u ġiri qas biss tkun indunajt. Eżin fil-ġurnata qas tkun irrealizzajt li di l-ħaġa laqtitek, un bat toħlom xi ħaġa. U l-għadu tgħid il-ħaw dik naħseb ġiet minn hemm, dik ġiet minn hemm, un bat taqqad xi ħaġa u moħħok ġi qisu jkun qed jipprova jgħidlek ċerti affarijiet ukoll jista' jkun. Eżempju jiena tlift l-ommi f'2017. L-ħolm dejjem biha. Jien nħossni qisu m'għadix miegħi fil-ħajja. Issa, imma fil-ħolm għadha tgħix il-ħajja miegħi normali. Jiġifieri kull darba tkun hemm, jiġifieri il-ħajja normali ngħixha magħha fil-ħolma. Isa kept going. Interessanti. Hekk inħossha. Għamilt l-ewwel ftit kienet kera l-esperjenza għax kull darba li nqum filgħodu nirrealizza illi kont qed noħlom u kienet hemm u xi nqum nirrealizza li fil-ħajja mhix hemm, mhix vera hemm għax mietet u ma nkunx irrid naċċetta. Allura kuljum kull filgħodu rrid ngħaddi minn dik esperjenza li ngħid dik fil-ħolma qiegħda hemm ma fil-verità mhix għax ġara hekk. U dik kienet kera ħafna. Imissa m'għadniex tipo isni kważi nieħu pjaċir li tkun hemm fil-ħolm miegħi. Għax ngħid għall-inqas comfortu. Eżatt. Isa baqgħet il-ħajja baqgħet għaddejja biha fiha fil-ħolma. Fil-ħolm. Efhem il-firda l-ar ħaġa, ġifieri. M'hemmx replacement mbagħad. Mhux hekk. Ma interessanti. U kellek esperjenza oħra fit-tela famuża. Di kont żgħira ilu ħafna. Konna aħna fis-sajf nanna kellha dar tal-vileġġjatura u konna fis-sajf dejjem kuljum ninżlu ħdejjem nanna. Kont nieħu pjaċir ħafna buġibba. U ndumu naqra hemm. U darba minnhom aħna u sejrin lura lejn id-dar fil-karozza. Ummu missieri qegħdin fuq is-sits ta' quddiem u jiena qiegħda fuq wara. Tard kienu xi nofs il-lejlek, ġifieri ħadd ma kienet jitkellem, kulħadd kien kwiet. Jien ġieli kont norqod fil-fatt. Imma Peress li triq twila. Dak iż-żmien kont iħossha triq twila, llum vera nara mhix twila. Xorta nara twila. Insomma, u konna sejrin lura lejn id-dar u konti tħossni naqra mdejja. Min jaf, ma nafx, ma niftakarx eżatt tagħla. U konti tħossni hekk nisi naqra lonely, naqra waħdi. Ġieli kont ngħaddi minn hekk minn fażijiet ta' nħossni lonely. U jiena u missieri warajja kellhom baby ieħor 3 snin warajja. Imma kienet mietet, kienet wara ftit sigħat kienet mietet. U kienet affettwat il-naħajitna, jiena kont żgħira taf kif dak iż-żmien, imma naf li affettwat il-mami ħafna, speċjalment u missieri wkoll ovvjament. U ġieli kont naħseb, kont noqgħod ngħid sa kieku għandi oħti jew kieku hekk jew kieku hekk jew kieku hekk. U niftakar aħna u tilajn bil-karozza bdejt naħseb fiha. U soħsni hekk imdejja. U kont qiegħda bil-qiegħda fuq naħa tal-karozza u kont qiegħda hekk. U fit-tela tal-lawhom mhux niftakar ċar fil-tela kif tibda tikser. U ħassejt qisu litteralment hemm persuna oħra qiegħed u messitni għamilt li hekk. Qisu to comfort me. Hekk ħassejt hekk il-persuna tagħmel hekk u ħassejtha isa hekk tgħidli toxni kwita jimmija keda, xejn fejn toqgħod tossok ħażin. jew tibki. U għek niftakar tarat li deċa ma ġismi. U meċċejn ma għaxnejt l-lommi u n-missir meċċejn. U għek baqad dejjem miegħi dik il-memorja. Fis-sens inti ħassejt, ġifier ħassejt li xej propjament isu xi ħadd tagħmel. Eżatt, ġifier. Ġi ħassejt hekk. Però mbagħad kellek xi ħaġa jisa trasmessa fis-sens li so hekk hawnhekk ma smajtx vuċi, ma smajtx xejn. Il-feeling ta' isu kelmitni ġo fija, hekk isu jiena qiegħda jimmijak. Toċ sostok waħdek, hekk dak it-tip ta' it's okay, it's fine. Forsi naf kif naqbad ngħidlek. L-enerġija
li kif naqba, għax meta jgħidu, meta xi ħaġa tintilef, ġifieri tmut, il-ġisem imut, imma l-enerġija ma tmutx. Fis-sens forsi naf l-enerġija għadha miegħek. Kontu nħossa jisa edha miegħi, sejna ma nafix, tarbija. U ma sax ngħid li kont dak iż-żmien tant kont żgħir li tri. Ġifieri ma nafx ma qadx inħossni dak iż-żmien. Ma xorta baqgħet impress. Imma baqgħet eżatt. Ġifieri. Eżatt. B'xi mod jew U niftakar meta kont nilgħab id-dar ġieli kont nimmaġina li qisni qed inkellem hekk. Qisni qed nitkellem magħha. Affarijiet kif naqbel inspjegabbli. Ir-realtà kif naqbel ir-realtà dal-aħħar estaqbad tgħid x'inhu reali jew mhux. Jew jekk hux kollox f'daqqa. Mhux il-moħħ daqs kemm jagħmel affarijiet għad naqs nifhmu eżatt moħħna x'inhu kapaċi jagħmel. U tant xejn moħħok jista' jew il-moħħ ikun qed joħloq l-affarijiet jew kella vera ma nafx ma nifhimx. Le, jista' Jiena ġas naf li ħassejt hekk u baqgħet miegħi dik il-memorja, baqgħet miegħi. Taħseb li il-fenomenu tal-ħirsa u l-ħolm u l-affarijiet u l-għaljeni kollha bħal dak il-ktieb li qed taqra Passaport ta' Magonja. Ta' Jacques Vallée. Taħseb li qabel ma kont qed naqra dak il-ktieb jisna qatt ma poġġejthom fl-istess kappa naħseb l-aliens, UFOs, ma ghosts. Poltergeist. U jpoġġu wkoll affarijiet tal jidna f'eżempju fairies u gnomes u dawk l-affarijiet qatt ma qisni. Fairies dejjem kattivi. Għattom hekk. Interessanti, u vera, tista' taħseb fuqha tibda tgħid jista' jkun hemm xi link, ġifieri nifhem il-dak tiegħu il-punt tiegħu minn fejn ġie. Imma tant ikun hemm kultant tant ikun hemm affarijiet farfetched dak il-ktieb li tibda tgħid ma daw xi ma daw vera. X'inhi realtà. Ma jista' jkun jien naf x'inhu l-element warajhem mbagħad għax jien naf dawn l-isteriku ġieli tal-biża' jien naf li joħolqu impatt, jiġifieri x'jista' jkun li qed joħloq dal-fenomenu. Dik id-domanda. Jiddejjem kienu interessawni dal-affarijiet, ġifieri dak il-ktieb għalhekk qed joġobni għax anka ġast naqra l-fatt li ġabar dak l-istejjer kollha. It's a challenge, it's a great piece of work li għal-fat li tiġbor dak l-affarijiet daw kun affarijiet li kulħadd joqgħod jgħid u wieħed jgħid il-ieħor. U anka tibda tgħid min jaf kemm tinbidel ukoll forsi storja. U min iżid u min inqas. U min iżid u min jgħid li għax iżid rajtek. Imma le, interessanti ħafna. Interessanti. Inti kellek esperjenza ta' dawl u xejn? Jien meta kont żgħira it-tfulija tiegħi qattajta ġodar f'Santa Margherita, il-Mosta. U dak iż-żmien hemmhekk qudiemna hemm playing field, Bandli. Pjazza ġieri it's very quiet, kwieta ħafna. Karozzi kienu jgħaddu rari hemmhekk dak iż-żmien. U kien hemm ħafna kwiet. U darba minnhom bħala sena ma nafx ngħidlek eżatt. Imma kont teenager, early teens, forsi naf, jew pre-teens, xi 12 naħseb, 12, 11, around that time. U jiena kont imbagħti biex norqod. Ma tantx kont norqod malajr. Ġieli kont inġebbetet is-satej 3 ta' filgħodu, l-4 ta' filgħodu. Toqgħod mal-iskola. Mbagħad trid toqgħod mal-iskola, mbagħad l-iskola dejjem rieqda. Insomma, u darba minnhom qiegħda fil-kamra tiegħi nipprova norqod. U jien il-kamra kienet id-dar kienet żewġ solari imma l-basement jett kif jiġi elevat, jisu iktar minn żewġ solari, tiġi above ground level.
U t-tija tiegħek kienet tagħtiha fuq il-playing field kienna parapet, mbagħad il-playing field jiġifieri d-djar ta' faċċata hemm naqra bot. Il-bot. Sew. U mill-sodda it-tija kienet tiġi jekk din naħa. Insomma, u qed nipprova norqod u f'daqqa waħda tixel il-kamra, l-kamra xelet. Kollha. Imma minn ġottija ġifieri kienet ċara li d-dawl ġej, ġifieri mhux qisu dawl tfaċċa minn hekk. Id-dawl minn ġottija. Ġifieri dawl għamel hekk, bum. Ma nafx jekk kont qed inħares lejn it-tieqa jew kont qed taħares ma f'daqqa waħda naf li inħsat għax ġida d-dawl u hekk bright white ġifieri. U d-dawl kien wobbly jew steady? Ma naħseb ma kienx, ma nistax ngħid li kien steady. Aha. Isu hekk d-dawl kbir hekk. Ġifieri palma tinti taqbad lampa. Isu xi ħadd qabad xi ħaġa u le ma kienx hemm dak ix-xejn. Ma le, ftik dak naqra żejra, xift l-emmula. Isu xi ħadd qabad u xel spotlight kbira. Ma kienx eżatt wieqaf id-dawl. Ma naħsibx li kien eżatt wieqaf. Għalajt. Għalkemm dik il-biċċa ma ħanejdu m'iniex ċerta fuqha. Għax jiena naf li friżajt bil-biża'. Il-biża' li qabditni kienet kbira ħafna u ħassejtni qisni paralizzata bil-biża'. Asfraħ niċċaqlaq. B'ħsejjes smajt xi ħaġa jew kien hemm silenzju totalment minn dak it-tip li qabad tisafru widni. Ma kienx hemm sejjes. Kien niftakar. Ma s-silenzju kien b'saħħtu jew. Silenzju normali, silenzju. Mek kien ikun ħafna silenzju. Le, fis-sens jekk kienx naqra iktar above mis-soltu. Naf li nfriżajt bil-biża'. Għax jiena f'moħħi qed d-dawl kif inhu ġej minn fuq. Ma jistax ikun ġej minn isfel. Ma jistax ikun ġej minn xi karozza. Ma jistax ikun ġej minn faċċata. Drones ma kienx hawn. Imma qisu litteralment it was hekk ġej. U helikopter, jien jagħmel l-istolju u tisemgħu. Imma jiena b'dak il-qisu l-angolu tad-dawl bdejt ngħid hemm xi ħaġa fuq mis-sema qed titfa' d-dawl ġol kamra. U moħħi ovvjament ta' tifla li kont ġew lejlin żarija. Imma friżajt, ma ġifieri ma kienx ma ħoġ nidħak jew mhux hekk. Friżajt. Issa jien kurjuża ħafna. Jiġifieri l-fatt illi ma qomtx mis-sodda biex immur nara x'kien. Qomt wara ma nara qomt ovvju. Imma dak il-ħin tant bżajt ma mortx nara. Bqajt infriżata hekk ġo sodda. Qed ħajġri ħajsirquni xi ħaġa. Twerwirt. U qatt ma ġrat iktar. U bqajt nixtieq li terġa' tiġri diki. Kont close iktar minni, inti. Kont. Sewwa. Kont close. Jiena rajt id-dawl. Ma nafx hekk immaterjalizzax ġda l-aħħar bdejt nitkellem ma' Mirko hekk. Noqgħod naħseb naraw x'jista' jkun dil-ostja ħaġa li rajt jiena. Issa inti kont close iktar minni, iktar tagħmel sens tiegħek milli tiegħi forsi naf fenomenu naturali, ma nafx m'għandi spjegazzjoni għalih. Issa ma tiegħek qed tgħidli d-dawl tikka wobbly forsi mux steady, ġifiri dak id-daw li pa straight. Rajt il-ktib ta' Jacques Vallée tal-Brazil. Wasalt fija tal-Brazil. Naħseb għaxina wasalt. Dak id-daw li jaqpa wieqaf u mbagħad ikun jisu wieqaf imma mhux essaċ wieqaf ikun jisu alive id-dawl. Min jaf x'kienet. Dispjaċini li ma morġ nara. Dispjaċini vera. Infatti bqajt dejjem nixtieq li terġa' tiġri. Ħalli jekk terġa' tiġri mur nara żgur. Darba kont qed nara dokumentarju fejn jgħid li daw in-nies li jkunu laqathom id-dawl jew jien naf kellhom esperjenza ta' dawl bħalma kellek inti jaf ikollhom pereżempju wara jsibulhom jew xi implant jew il-dija u l-pineal gland ikbar. Affarijiet differenti, jkollhom ċertu ġieli blood type partikolari. Per eżempju jew O positive jew RH u jitkellem ukoll Gary Nolan fuq hekk. Asna f'xinu l-blood type tiegħi jiena temmen.
Ma tafx kif Le, ma nafx, vera. tafru. Isma' naħseb ximkien ikun hemm miktub, ġast jien ma nafx. Hemm xi ħaġa dawl partikolari li jista' jkun jien naf xi ħaġa li jużaw huma biex josservaw fuqna. M'għandix idea. U ma nafx, għax jien ma morċ nħares. Ġifieri ma nafx kien. Efhem le, wise choice. Insomma, mesni mort. Mesni mort. Kikullum naħseb, insomma, sax tgħidi xin tiġri l-ħaġa ma tibqax taħseb u tirraġunna. Jkollhom kan tispiċċa bħalet tagħmel xi ħaġa. Nirringrazzjak tal-qatt l-sedina. Thank you, ħad peċirina, thank you ħafna. Thank you. Tal-ostja. Kont tispiċċa bħali. Nirringrazzjak Mark tal-li l-qajt l-istedina tagħna. M'għandek xalfej. You're more than welcome. Kif bdejt fix-xena tal-mużika? Ħamorru lura ta'? Mela. 1976. Kelli 8 snin, missier induna li marriċ naf biskola. Kien jaf li mussensir xi avukati u tabib. U rrit li tini xi ħaġa ta' disċiplina li nkun nista' nistudja flok nistudja l-iskola biex forsi ikun hemm għalih kif ħanqbad ngħidlek jiena mill-lenti tiegħu ikun hemm xaqta dawl biex jiena nirnexxi. Għax induna li l-iskola ta' studju dejjem warrabt il-kodba. U niftakar kien ħadni għand wieħed jallem il-kitarra, Alfred Gallia. U bdejt nitgħallem. U bħal speċi kienet relax l-affari, allura kont qed nieħu pjaċir immur nitgħallem. Sa frattant wara sentej, ġifieri dak kien fin-1976, mela fin-1978 bidilli it-teacher. U dan it-teacher Willy Saliba biex niftehmu tal-Black Sorrows kien iktar iddixxiplinat ħassejtu jiena mill-ieħor. U konna mbagħad ġeħija wkoll Aldo, bdejna nitgħallmu flimkien, kien hemm magħna il-kitarrist u l-bass player tal-Winter Moods, il-ħajta u s-serb, Steve. Però konna ħniet differenti għax huma kienu kbar minna. Insomma, u bdejna nitgħallmu hawnhekk. Meta kien jasal is-sibt u toħroġ il-mara tiegħu mill-gallery u tgħid nisma' ħares mhux ħajallem Willy llum għax ma jiflaħx, x'inhu hija ta' x'kemm konna nċaxbu. Aspiċċaj nista' tmorru l-iskola. Wasal 1980 u ma baqax jgħallem għall-issa għall-nassa tal-limtu biżżejjed biex tkomplu tfendu għal raskom waħedkom. U hekk ġara, però ħija waqaf u jibqajt għaddej. Mbagħad fħal tarxien ġifieri kemm kelli 15-16 ħaqadna band kien ġamaqu tassaġ bejt li ta' minn nies il-Vandals maħal tarxin il-Rej il-Bahri Rej Mikallef il-ħamim u drums u kien hemm Mario Bonnici magħhom ukoll dak iż-żmien insomma u spiċċajna tlieta. U għadna dil-band niftakar konna ħirġin mill-garax bħal tarxin fejn illum għadna nagħmlu l-istess rehearsal u l-istess post. L-istess post, way back 1983 sal-lum għadna fl-istess post. Immaġina, bela kull mem madwaru dal-garax, ġiviri niftakru letteralment għalqa il-madwar. Għattilom, guys, għattilom, ndoqqu speed. Laqqas kodna f'bija l-speed metal, kalma speed metal. Għattilom, ndoqqu speed, l-nkunu iktar speed mill-Motorhead. U għabdu jitqu f'wiċċi. Għax huma jafu. Illi jena a Beatle maniac, jena Beatles, ħajt għattajt nisbaħa mux rock. Imma għal-żmien ma stajġ ndoq Beatles, għax fejħat mur bil-Beatles. Fl-80s, kena qabdu, femmni. Mbatt, tlaqt l-Ingilterra fl-88, daqqet ma benz emmek, rġajġajt l-ura, Fenek ġabni l-ura, għamilna Fenek, niftakar kienem Gino l-Fara u tijot ħdejja Londra hemm. Xtrajna Fenek u l-imbit kien iktar expensive mill-Fenek, niftakar. U r-riħa tiegħu kien mejju hekk dak it-tip, u l-mara tella pakja kollox għal Malta. Xaffarijiet daw, tella timmissja Malta. 15 ġurnata wara, nżilt lura. Għatjien, ndoqqaw.
ħija dak iż-żmien kienu doq mal-Band Empire u kienu firdu. Insomma għadna l-Lord Eder li kien jisimha Blackadder. Kanna manager, Max, allur, għalli ma tistawx tibqgħu Blackadder mħabba l-copyright. All right, Lord Eder ma. U bdejna u tlajna l-Ingilterra, dajna l-Marki ta' Londra, The Garage. U t-tini darba tlajna biex nirrekordjaw Londra u kollha minn l-ewwel recording Middlesex. U rġena daqjena l-Marki, darba konna din il-headline band. U niftakar kien ġie il-manager u għalli, can I have a word, please? Nizilt kokka fuq l-stage, konna tamlu soundcheck, għalli, would you come and play next Saturday? Għalli, this Saturday, actually. Għatlu, le, ma nistawx. Għatlu, għanna l-flight għal-Malta għal-ġumma. Ups, għalli bħal speċi ħasra. Għalli, għaxo ġobtuni, għalli, u xtaqt li doqonek s-sibt. Insomma, għaddit, zenna l-ura u komplejna d-dejjin. Ix-xogħol tiegħi ma kienx jippermetti aktar li nkompli fil-music fit-2013 waqaft. Illum pensjonant, service pension, mhux ta' żmien, service pension. Għandek iżjed ċans issa. Oh, marritx naħdem iktar, xogħol li kont nagħmel, u rġajt, I reformed Lord Eder. U rġajna bdejna, u ktibt żewġ albums fi żmien sena, u llum qegħdin fuq l-Spotify ġifieri u kull platform oħra social media li hemm ġifieri ma ħriġni s-CD għax illum il-ġurnata. Mhux hekk. Kulħadd. Fuq il-mobile. Mhux bħalna. U s-sadna d-dejjin ġifieri u nimera għal barra minn Malta ovvja. Kum għalaċ il-Covid kieku inna li morna l-Asia nagħmlu t-tur. Missa nistenna nerġa' sakemm jerġgħu jiftħu l-bibin kollha fimt biex nerġgħu nkomplu. Dik ħajti fil-music. Missa u xrajt ħafna kitarri biżgur ma nerġax lura minn kelmti għal dik ir-raġuni. Għax ngħid tara u sandi daw fejn x'ħanagħmel bihom jekk nieqaf fimt. Għaw Malta ħafna bands, kien hawn bands u għataw bands tajbin. Ħafna. Jisu l-opportunitajiet imma kif naqbad ngħidlek, jisa żejrek l-opportunità biex ikun tista' tespandi għal barra u hekk. Mela ħanejdlek x'inhu problema Malta. Jiena ħajt fil-sinema m'għandix u qatt ma kelli u laqas se jkolli. Il-problema u Malta hija ħaġa illi darba qalu li Londra di u għalli producer mara. Għalt li jekk inti għandek warda fil-ġnien fil-front garden ġifieri tad-dar, għalt li għandek warda bħala eżatt imma fuq tat-tieqa xejdu law. Whatever. Tal-ħeġer tat-tieqa. Forosek fuq ħoġor tat-tieqa, għalt li hija l-istess warda. Mela, waħda ġid discovered għax da barra hemm in-nies kollha taħarsu lejha u l-oħra li għandek fit-tieqa tħares lejn inti u dik hija talent. Aw min għandu talent u diġà ġi discovered mela hija dik il-warda li hemm barra u għandek talent li għadu ma ġiex discovered li għadu fil-kċina, però inti qed taraħ dak it-talent. Il-persuna li qed tagħmel dak it-talent qed taraħ. Il-mod ta' tip ta' music li ndoqqu mhux ifhimni aħna ma għandniex pereżempju daqshekk we are on the heavy metal style. Pero l-heavy metal li huwa il-new wave British heavy metal li kien ħareġ fl-80s, old school rock, ġifieri, old school metal. Fimt? Missa jisu għat jirġi għabat jippikja. Eżatt, ġifieri il-music li nktab jiena ma jkunx melodija ma nagħmilix. Għax irid inħossni komdu jiena, ifhimni. Horror movie mhux qed jirrelaxjak għax qed tistenna la tieħu xi qata minn ħin għal ieħor. Però mbagħad jekk tara pereżempju xi comedy ħajrelaxjak inti qed hemmhekk biex titħaq. U l-istess ħaġa hija l-music. Ma tistax tikteb inti song pereżempju immaġina qed tara horror movie bil-music ta' comedy. What doesn't make sense. Fimt? Hija l-istess ħaġa. Ġifieri jiena nikteb biex inkunu relax widnejja. U nistenna li jekk inmur fiż-żraben dawk li qegħdin qudiemi qed jieħdu gost bħalma nħu gost jiena. Fimt? Ġifieri Tjom good vibe. Eżatt. Issa. Mbagħad għandek l-underdogs li huma l-heavy metal bands u rock bands aħna li għedin l-underdogs. Underdogs fil-ma sens. ċertu postijiet ma nistawx immorru aħna indoqqu. Fimt? Doesn't make sense illi ħadd mur iddoq x'imkien inti
Jiena ħer ikolli 10 min nies quddiem qed jieħdu pjaċir milli jkolli 2000 qudiemi u bħal speċi dawn min huma. Fimt? Aħjar 10 u qed japprezzaw li qed nagħmel milli għandek 2000 u 10,000 quddiemek hekk qed jistennew biex tispiċċa għax tkun għażżisthom. Mela. U dik li jiġri bil-problema fiċ-ċokontana. Manki fuq radios u hekk ma tispaħħomx. Esattament, fuq radios, skont ix-DJs ikun hemm tittażilhom inti DJs biex jagħmlulek is-song. L-għanet għaw ftit li jaslu lilek. Allura inti ikunu ħbieb, jien pereżempju jien ħanitkellem straight, jien ma nalaq lil ħadd. Trid iddoqqa, ma tridx iddoqqa toqgħix. Mhux jiena tismaħħa d-dar. Mhux hekk. L-lum il-ġurnata, tafu, tkom il-social media, Social media, qabel il-radio, meta kellna bżonn il-radio, aħna qatt ma tagħna chances, way back in the 80s u early 90s. L-istess ħaġa jien kieku minn ħajtini l-opportunità biex. Mhux għalhekk qed ngħidlek, allura jiena ħammur issa lil DJ u noqgħod ngħidu daq lid-diski. Far from it. Issa għadda dak iż-żmien. Fimt, ġifieri, issa u jiena ġieli ġew DJs jgħiduli x'ħandoq u laqas biss nirrispondihom lura. Issa tittejni. Wara 30 sena, m'għandix bżonnok. Għalhekk aħna ma nimxux il qudiem hawnhekk. Ma tistax taqbad kantuniera u tibqa' mwaħħal fiha. Mhux qed ngħidlek għati ċans, lili mhux ħajtuni ċans għalfejn, għax jiena sanzjan fil-music. Bħala mużiċist li bdejt fil-1976 wasalt għal ċertu nies wasal biex nieqaf. Fimt, ġifieri. Once li l-materjali kun tajjeb, m'għandekx għalfejn. Le, ma fis-sens, ġifieri m'għandix għalfejn I go to knock on doors biex idoqqu li songs. Le, magħrufa l-band. Anka l-gigs l-istess, il-gigs. Min se jiġi, ħajjiġu biex intuhom gost. Jien ma nħux pjaċir, jiġu nies jarawna pereżempju, jiġu ġraw li imorru hekk pursita biex jaraw l-orda ta' x'inhu ma. Ejja hu pjaċir, dasek. Fil-bidu ma kellimhomx lin-nies li jkun hemm għax inħonoq nispiċċa noqgħod impaċpaċ ħafna, allura wara l-gig imbagħad. Mbagħad inkun l-estate u nagħmlu sassatejt li ta' filgħodu mpaċċu mhux-problema biex ma jaħsbunix li jinstramp għal dik ir-raġuni. Xtaqt insaqsik fuq il-paranormal, Mark, kellek xi esperjenza. Ejfa. Ifhimni, meta kont sejr forsi ma tantx kont nemmen bihom daw. U anke meta kont qed nikber forsi anke kont noqgħod naqra lura biex nemmen xi ħaġa. Imma darba u darbtejn ġrat lili. Mela jien m'iniex mitħla ta' dak it-tip li mmur ħafna baħar, mmur campings, fimt? Mhux stramp imma mmur il-baħar jien għalija dak ħella ta' ħin minn ħajti meta nista' nagħmel xi ħaġa oħra. U morna camping. Xtrajt camp. Laqas niftakar fejn għamiltu llum il-ġurnata. U ħabib tiegħi, ħabib intimu tiegħi, insomma l-familja kollha ħbib tal-familja ġifieri, ftemna li mmorru l-ħarx tal-Mellieħa. Okej, morru l-ħarx tal-Mellieħa. Min kien ġifieri kif il-pulizija, bħal speċi l-istess level ta' ħajja konna tnejxu, allura aktar u aktar konna fuq nitkellmu da. Insomma morna bin-nisa u bit-tfal. U kif inżenna bil-karozzi dak iż-żmien jien kelli l-Alfa Romeo il-155. Mela dik għandek Twin Spark. Twin Spark jiġifieri jekk tuħu xokk issek ħadtu mid-dawl tad-dar. Joqtlok. Daqshekk huwa powerful. Qed ngħidhom dawn l-affarijiet għax ġejb l-istorja. Dal-ħabib tiegħi kellu il-van tal-kunjatu biex jitfa' l-affarijiet ġa fih insomma għax jien qed ngħidlek jien kull ma kelli kamp jew nispiċċa nikul ħoss biż-żejt għax insajjar ma nafx. Imma da ħasab għal kollox, allura ġab van. U parkejna l-vetturi letteralment għax kienu xi disa flaxija xi huma sanna biex jagħti d-dawl fejn ħanarmaw il-kampijiet. U xalna d-dawl. Jiena tajtu Bright u l-istess ta' Bright u bdejna narmaw kampijiet. U jarma tiegħi wkoll għax laqqas il-kamp ma nafharma. U fħim minnhom bdejt inħoss jisu bħal speċi meta minn taħt il-lajn tara xi ħaġa differenti. Bdejt nara id-dawl minn wara qed jitbaxxa. Jitbaxxa jien. U ħares lura hekk u nara l-karozza tiegħi.
issa ta' tinsix, il-ġiżżewġ vetturi kienu startjati. Il-karozza tiegħi id-dawl jaġġa jitla. Iġġara jien. Għatlu ħammur niċċekkja waħda l-karozza, għatlu għax. Ija mur għalli, u mort, unsib il-karozza mitfija. Ntfit waħda. Tfiet. Tfija l-karozza. Għat kif jista' jkun jien. Għatlu ġamp li għandek għal jista' jkun, għax qed ngħidlek laqas konna fit-triq, taħt it-triq konna ġifieri ġala. Għalli għandi ġamp li sta, għalli ma kif ħanġibuhom faċċata ta' xulxin daw. Għatlu sta naraw. Somma tfejt il-karozza. U morna nkomplu kampijiet u l-moħħ taf kinti. U għajamur perġabu tija uħra forsi tistarti il-karozza. Pero mort u blaħġa ta' xejja, di mux ħatistarti għazgur. Waqt bet riflett, għax xinu bat provajt, klik, laqqas t-prova. Nizlet, flat. Wara xi 15 minutes mort fil-karozza, ftaħt il-bieba. Daħalt iċ-ċavetta, startjat mal-ewwel, għattar xaffarijiet daw jien. Timus sol daqat mamlitieli. Daqat mamlitieli. Għaddit. Dak nar flaxija. Wara li kilna insomma u kollha x'da. Il-mara u tfal, il-mara tiegħu u tfal marru jordu. U jien qatt fejn il-campfire. Poġġejt bil-qiegħda, siġġu minn dawn jidhom jinta fejn il-baħar hekk, relax hekk, nieħu pjaċir. Bdejt nisma' minn din naħa on my right side xi ħadd ġej minn hawn jirfes fuq il-ħaxix, taf x'ħoss jagħmel il-ħaxix. Dawwar rasi u jaqaf kollox. U jerġgħu jibdew minn hawn minn din naħa, nerġa' ndawwar u naf li ma kien hemm ħadd ġifieri qed ngħidlek dlam ċappa ġifieri li ma kien hemmx dal-fire laqas dawl m'hemm. U kull darba joqrob il-ħoss, ndawwar rasi u jaqaf kollox. Għattim ħamun niċċekkja ta'. U qomt, daw tal-qamar, għax għatnejlek laqas torċi ġifieri. U bdejt nimxi. U nimxi u l-passi jifqu. Nieqaf u nerġa' nismagħhom. Coming towards me ġifieri. Imma ma rajt xejn. Jirna xirek tara fil-ħoss jekk hux fuq żewġ saqajn jew erba'. Nej. ċert 100% il-rif sajja ta' bniedem. Tinsaqsik għax inti kont fis-servizz animal. Le. Rifsa ta' bniedem, żgur, ċert. Għalla għasik mhux bniedem. Ma nafx kif. Insomma, u l-għada. Le, u l-mara niftakar. Bdiet tisma' mill-kamp fejn kienu riqdin, issu xi ħadd taħaffer. Fimt? Palmet inti għandek il-ħamrija u għed tigref b'xi ħaġa u b'subajk. Tibda sejjerek dak il-ħoss. X'intħalt fil-kampjena, jibda toħossi sħana u nara l-mara u t-tfal imkebbi letteralment tħossu bardu ġekxku sninhom, u jiena toħoss sħana kbira, ġifieri temperatura totalment differenti li bdejna nħossu. L-għada fil-ħodu. Għamilna dan għamilna l-ġurnat hemmhekk, il-karozza reġa' startjat, u għasana biex nitruq id-dar. Tħalt fil-karozza, bejna kollox fil-karozza, fil-vetturi, għax kull ma minna lejl. Reversi għajdin bil-karozza, dik kien hemm naqta fetħa hekk, u ħanitilgħu kien hemm naqra tela biex niġu fil-main road. Qabel niżlu għall-ladira. X'titla l-karozza? Tinsix 20 horsepower. Ġiet isa 7. Assa. Niżilt il-mara u t-tfal, għattilhom ħaniprova ntellaħħa waħdi il-karozza. U tellajta waħdi, telgħu fil-karozza u mill-melliħa sad-dar, first, second, third ftit nerġa' mur second. Għax il-karozza ġiet letteralment bla saħħa. Immaġna 20 horsepower tmissaw it-tir u tiġi bla saħħa. Inti min tam kif baħt titriq biex ninżel lejn l-għadira, brejkijiet xej. Mhux xej, trid tippompja biex jitilgħu l-brejkijiet. So wasalna d-dar, ħabib tiegħi saq warajja sakemm naslu d-dar, u l-għada ħadna l-karozza għand il-mekkanik. L-ewwel ħadd tal-petrol station.
Għatlu ħares, għatlu ċekja li wahda, għatlu mandiġ brejkiet u għek. Fetaħ il-bonet għax ma nifimx. Għalli għek għandak it-tazza tal-fluid, tal-brejkiet għalli vojta, għalli ma fija xej. Għatlu vojta jen, għalli ħani ċekja x'għandek xi pipe imtaqqab naħseb. Di l-ewwel sena li morna ngħidlek f'dal-camping jiġifieri, x'issa ġej bit-tieni sena. Sena eżatt fl-istess minijiet Oktober. Għallew m'għandek xejn. Għalli ħan ippumpjaw, għalli għax jidher li il-pipes għalli l-ebda wieħed mtaqqab. Somma, blidi għajnihom. U minn dakinhar sakemm ġejt biex biħħejta ġifieri dik kont xrajta fit-2003 jien il-karozza u da il-każ ġara jisu 2005 u beħħejta xi 2007. Qatt ma ġrat li dil-biċċa xogħol iktar, ġifieri qatt ma spiċċajt bar-brejkijiet, qatt ma likjew il-brejkijiet. U ħattant il-mekkanik mimħabba il-power tal-kollu fil-karozza. Għalli Mark, għalli di, għalli xi ħaġa, għalli fenomenu hekk għalli għax qatt ma rajt Alfa Romeo jitilqu 7 spark plugs minn 8. Għatlu ġifieri ġejt bi spark plug wieħed minn ġal għalli iwa, għalli l-oħrajn kollha nħarqu. Ma takx raġuni minn fej. Le, telqu l-spark plugs. L-spark plugs ma tawx aktar. 7 wieqfin wieħed jaħdem. Biddilhom li u l-karozza baqgħet normali. Normali. Waslet is-sena ta' wara. In the meantime, għalhekk qatt mattilhom, isma' tissunix lemm iktar, għax bħal speċi ma esperjenzajt xejn. Coincidence ġara li ġara. U wasal dal-lejl insomma, l-istess sarmajna l-kampijiet. U bdejna biex niklu. U kulħadd kellu disposable plates daw tal-kartun ngħidilhom jien. U l-ewwel il-mara kif ħaddaħħal il-furketta ġal-platt jaqa' ġurat daqshekk. Imma jsu xi ħadd wadbu dal-ġurat. Immaġina xi ħadd Bil-lejl dan. Żgur da kollox bil-lejlu. Ġurati ma jtirux bil-lejl. Ġurat xplaħ fuq il-platt. Il-platt telqela minn hawn il-bajda fl-art ġalda. U kollha nitqu aħna għaddilna titqu xejn, għaddilna x'daw mhux affarijiet normali. Jew sakemm ma jkunx qed ipassi Mirko. Ma nafx, m'għandix idea, ma da bis-saħħa ġifieri, da jsu xi ħadd wadbu. U għala li kell fl-art, ovvja. Ġarina għamela li kell da, insomma, ħabib tiegħi. U jien waqt li bdejt niekol bdejt inħoss ħalqi hawnhekk qed jintnefaħ. Bħal meta jkollok xi darsa u tuħu infection fija. Pero tinsiex jiena kull ma ġifieri la tgħid kien spicy li kell ma kien xejn. Immaġina li tagħmel fuq biċċa. Mxe. Tas-soltu burger tal-zetlu. U bdejt inħossu hawnhekk qed tira fuq majnejja li għajnejja ġew letteralment lajn u wuġġa kbira. In the meantime, il-mara tiegħi u l-mara ta' da bdew jiċċajtaw flimkien fuq dil-biċċa tax-xogħol tal-da. U l-oħra bdiet tgħidilha warajkijat. U daw jiena u l-ħabib tiegħi qegħdin bil-qeda hawnhekk. U l-mara ta' sieħbi qegħdin faċċata fuq dil-mejda minn dawn li jinfetħu hekk tal-picnics. U qed nara minn warajhom jiena duħħan. Mhuwiex forma ta' bniedem, però law duħħan tas-sigaretti. U law duħħan tal-fajra, xil-fajra kien il-naħa l-oħra. Zon ħantik spiegazzjonin. Jisek qed tara blir. Ħanurrik is-sinjali hekk ara, kien jagħtek. Isħana fuq it-tarmak vjara. Imma in arja. U 2. U ġejn f'dil forma hekk għaddejjin minn wara l-mara ta' sieħbi hekk. Inti mita l-mara ħasset il xi ħadd jippressa la spallita. Meta inti tgħaddi minn wara xi ħadd ma tkunx tista' tgħaddi u żommija hekk u tgħaddi. U komplew jiċċajtaw. Insomma, poġġejna bil-qiegħda. Dan qedlu daqshekk ġejt law jien. Għalli daqshekk ġejt law, għax ma ħassew xejn. Kull ma rajna jienu l-mara biss. Ġifieri law laqas il-mara tiegħu ma raw xejn. Fimt? Ġifieri dik x'forma kien il-forma tonda? Li rajt? Le. Letteralment isek għandek forma ta' esse. Jisu duħħanek. U mixin wara xulxin. Li rajtom, letteralment rajtom ġifieri.
Mhux xi ħaġa li xi ħadd qalli bihom, le, letteralment rajthom. Maqtuħ minn mal-art. Maqtuħ minn mal-art mela. Inti meta inti tara bniedem jimxi l-ewwel nett, meta tara bniedem normali jimxi, inti meta timxi, tibda sejrek. Ma mhux tgħaddihek. Fimtek. Fimt? Estja? Dik jiġifieri dik l-uniku darba tat-tieni u tal-aħħar kienet li ma rġaġ ġarsat le għax meta kellimt il-ċeplin tal-ħabs niftakar. Għalli minnu ma jridekx tersaq lem lilek, għalli tersaq lem. Daqshekk. Esperjenza xi ħaġa wara d-dar jew hekk? Le, xejn. Xejn affattu, xejn. Interessanti di, Xejn affattu, dar ġifieri, sa mhux xi wieħed qed ngħidlek. Lek nismaħossu morali jiena mhux ndawwar rasi. Ġifieri imma di vera kienet għax sentej wara xulxin l-istess xahar Ottubru, fimt? Imma kien qalli ġifieri ċepla li tersaqx aktar lem għax minnu ma jridekx lem. Estja? Mela. Rajtni video issa vera interessanti wkoll ta' dak il-konsert. Eżatt, dak niftakar monna ndoqqu tiegħi xi ħabib tiegħi. U għalli dak nhar qed ngħidlek goosebumps talaw li fidi għax dak letteralment inti meta inti rajt xi ħaġa visual u rajta inti darba ħatara. Imma da video da tirrewindja biex tarġa' tkun ċerċ inti tara, fimt? U meta tarhom għaddejjin letteralment hekk, u għandi t-tifel mbagħad għandi t-tifel kalamita l-jum, t-tifel kalamita da vera. Darba minn żmien noqgħod bormla ngħidlek kemm veru noħodhom biċċajt, mhux biċċajt, bħal speċi b'nuqqas ta' bissa dawn l-affarijiet. Aħna fejn konna noqogħdu meta nżilna lura mill-Ingilterra, monna noqogħdu fid-dar tom il-mara. U dak kien bormla. U kellna Garigora fuq il-bejt u kelli German Shepherd dak iż-żmien. U German Shepherd dejjem bil-bib miftuħ biex kun jista' jagħmel l-affarijiet tiegħu jaqbad jitla' fuq il-bejt. Ma qgħodx qajjimni bil-lejl da biex qgħod niftaħlu fuq il-bejt. U ġrat darbtej di ma rajt xejn, ma rajt assolutament xejn, però għamilt 1+1. Għax waqt tibda tiftakar ċertu affarijiet li tgħaddi minnhom. Dak kelli t-tifel jiena dak iż-żmien kemm kellu? Sentej? Sena u nofs sentej. U xamni tela fuq il-bejt u tela warajja. Garigore, ġifieri dinsix l għandek pedisterma fejn żomm għandek xejn. Il-kelb kien miegħi fuq il-bejt. Kif raħ il-kelb biex jifraħ bih mar. U l-post tiegħu letteralment għamillu hekk fuq. U t-tifel qed narah jinqata saqajh il fuq ġifieri nieżel. Jiena dak il-ħin qed niżel ġal-bokka da tat-taraġ. Fimt? Daqshekk it-tifel ma rajtux iktar. Tlaqt. Kif wasalt, nara t-tifel tiela jitħaq. Tiela taraġ ġifieri su xejn mu xejn. Assja? Laqqas jikbi, xejn mu xejn. Għannaqtu miegħi. Għatlu ma ridekx il-bambina l-issa lilek. Insomma, nżilt. Xift it-tażmin wara. Niżel it-taraċina u letteralment xi ħadd jisumbultani. U jiena dort beklem ħażin, għetlu ħadd tipprova twaqqani li ma kontx tieħdu bla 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 bla. Imma l-għattar ħassejt il-xaħat, ġifiri jimbut, ma rajt xej, pero ħassejt il-xaħat. Ħassejt paridejn jew paridej jimbuttawni. Pal meta bnidem jimbuttak kif konna għamlu l-skola, jimbuttak mu wara. Letteralment ġifiri, imma l-ħat prest il-Garigor mux wiesa, tilħaq iżomma l-ħajt minn armatrit, fimt? Dawk mill-li nista' niftakar li għaddejt ġifiri. U x'taħseb, x'inhu ħsib tiegħek dwar dal-fenomenu hekk? Jiena nemmen illi aħna di darba qala John Lennon ġifieri u meta qala John Lennon minix ċerta kienx l-aħħar interview tiegħu qal I'm not scared of dying qal because it's like getting out of a car and getting into another. Ġifieri dan 99% kien ġaħas sa jiġrilu għax qed ngħidlek jekk mhux l-aħħar interview l-aħħar żewġ interviews li għamel qabel ġie maqtul, fimt? Kien rajufa wkoll dak. Kif? Kien rajufa wkoll. Lennon. Issa, jien naħseb li aħna meta mutu there is another life hija. U mhux ħadd ngħidlek ġenna u infern, għax jien anke pereżempju meta jmut xi ħadd
fuq il-Facebook u jew ma kux nafu, jew nkun nafu. U jalqas mienu, per eżempju, ngħidlu Happy Birthday in Paradise. Fimt? Għax fejn qegħdin x'imkien tajjeb żgur ġifieri. Blankwit, bla kontijiet. Jiena li nista' ngħid fuq ommi. Fuq ommi li nista' ngħid li per eżempju jien naf n-nittijaj kollha mejtin, għandi tsijiet mejtin, imma il-closest hija ommi li ġiet nieqsa s'issa. Jien niftakar illi meta tfinnija konna fejn ċimita ħassabbar ġifieri. U f'dil karozza ta' tziju li uġiħuha kien hemm oħta, mhux oħt ommi, oħt tziti ta' rispett li kienet rikba wara. U naħlef di ġifieri, illi xinħares lejn il-karozza, issa jien qed ngħidlek, jien fil-funeral tommi laqqas biskpejt. Fimt? As if, ejja, come on, get on, illumi wadaħna, hekk ħadd jiena. Illi wara f'da s-sejt ġifieri, ommi ħarset lejja u tbismet. Qed nara l-ommi, mhux il-dil persuna. ċert 100%. Ma naħsibx min ikun qarib tiegħek ikun irid jarak tikbi ġifieri. Kif? Min ikun qarib tiegħek ma jkunx irid tarak tikbi. Mhux hekk. U fil-fatt qed ngħidlek x'inħares lej s-sitta wara u naf lem dil-persuna u naf min dil-persuna, però wiċċa mbagħad ommi u tbismitli. U mbagħad daqshekk reġa' ġiet wiċċ l-oħra. It's not an illusion, għax jiena naf fej wassal moħħi, fimt? Jiena moħħi mmexxih bit-trakkiena mhux imexxini hu. Kif morna d-dar? L-ewwel morna niklu biex innessu x'ġara u ma ġarax. Morna ġara ristorant ġifieri ħadna l-pizza u morna għand missieri issa. Dak iż-żmien kont impejb ħorġ fil-gallerija pejb sigarett. U ħassejt xi ħadd jagħmel li hekk fuq spalti. Hekk bħal meta jafsek xi ħadd hekk. Għamilt hekk għax sibtew il-mara jew missieri ma kien hemm ħadd il-bib magħluq biex ma ndaħħalx id-duħan ġewwa. Qegħdin fuq is-sodda. U jiena kont qiegħed bil-qiegħda n-naħa ta' fejn kienet torqod ommi biex niftehmu. Missieri kienet fil-kċina, aħna konna fil-kartassa naraw television. Da tinsemmilek dil-lejla, l-istess lejla li ndifnet ommi. U nisimgħu ħoss enormi. Jienu l-mara ħaresna lejn xulxin għax il-ħoss sarafnieh u uħti li kien is-sit tat-toilet made of wood li hemm fil-kamra tal-banju. U niftakar dejjem kienet tgħidilna meta tlestu mit-toilet niżlu s-sit. Da s-sib xi mod kien qed imtella tnejluma ġifieri u l-ħoss li jagħmel u missier minn ġakċina qalli Mark xarat lu xejda u tħaqna aħna tlieta. Fimt? Ġifieri daw affarijiet illi Strambo, żgur li strambi u bekk naħseb jiena u smajta kemm il-darba li l-bniedem meta jmut ma jitlaqx mill-ewwel. Ikun he wants to take care of business before he leaves. Ġifieri. Jisibat lek l-aħħar messaġġ. Eżatt, u jkun għad fadallu xi affarijiet to square up qabel jitlaq. Astja. Imma ifhimni, da bħal meta there's good and there's evil. Kull inku ħaġa fil-ħajja għandek l-alla u għandek ix-xitan. Għandek it-tajjeb għandek il-ħażin. Fehmt ġifieri. Pala reliġjon hekk temmen inti ġifieri temmen jew ma temmix fir-reliġjon. Le, nemmen fir-reliġjon, żgur li nemmen fir-reliġjon. Però bdiet tal-kelma infern u ġenna. Ma doqlix laqqas jiena. Fimt, ma. Għax dik kontradixxi li l-nifisha l-istorja. Jekk inti Alla jħenna l-kulħadd kif għamel l-infern men. Proset. U jiena smajt minn interviews li saru għal dawk it-tip ta' nies, pereżempju, ma nafx hekk jilabuha din il-logħba jew inkella hija l-verità. Mhux min jgħidlek li miet però reġa' ġie lura. There's the light at the end of the tunnel biex niftehmu. Right? U għat li kien hemmhekk ra xi ħaġa, pereżempju, jien naf rall-ommu l-missieru li kienu ġew nies inqablu, per speċi qalu issa għalissa m'għandniex bżonnok. Li naf żgur, ġifieri, u din jafu ħafna nies li meta bniedem ikun qed imut, ikun wasal letteralment fl-aħħar, joħroġ idu għax fil-fatt jien niftakar l-ommi ridet tolli l-kwiltek biex toħroġ din dil-mat tmur it-toilet, fa' speċi, u tagħmel is-sinjal le.
meta nkunu ħammut, ġeneralment noħorġu jdejna għax xi ħadd ikun min-naħa l-oħra qed joħroġ idu biex joħodna miegħu. Smajta di fuq podcast kont. Ġifieri di rajta bajnejja sajjena, minn dejjem kont nismaħħa, però letteralment rajta bajnejja. Li toħroġ ida hekk li xi ħadd ħajlaħħa. U taqbeż dema minn dmuħ daqshekk. Istja. Allura bebbek ma nagħtix każ, jien ġrali każ milux, kelli heart attack bħalma kellu Elvis. Ġal-kamra tal-banju ġifieri, ma taħsibx li bżajta jew xi ħaġa. Fuck it, let's go on with it. Oh mela. Għax nemmen, iva li hemm xi ħaġa wara. Mhux bħal jien naf, bħal kitarran qasmet u għarmejta. Ifhem naħseb li jekk jasal iż-żmien għalija naħseb ifhem tibża xi naqra ma naħseb jekk toħodha relax kif qed tgħid inti naħseb tkun iktar faċli l-istorja milli tipprova. Ifhimni, ara li ma trix tagħmel torbot qalbek maw. Mhux hekk? Ma l-ebda ħaġa. Issa jiena billi għandi naf kemm 18 il-kitarra. Ħanħux ħaġa minnhom miegħek. La, mhux hekk. Il-mara tilla l-ammud beħ kollox ħalli waħda biss li kienet l-aktar għall-qalbi l-bqija. Imma ma tistax tagħmel hekk għax inkella tispiċċa verament il-ħelt. Ma taħseb fuq xejn, when it comes daqshekk. Imma ħares on the bright side, hemm xi ħaġa positive mhux negative żgur. Żgur 100%. Min telaq ħadd ma riġi lura, mela se jgħallem il-pjaċiru. Twemmin differenti, idejat differenti, ma tajb toġobni l-idea tiegħek. Le, ma hekk ngħid. Per xi proġetti għal-futur issa Mark. Music? Kemm hemm. Bdejt it-telet album. Hemm xi ħaġa fil-viċin hekk xi konserti jew hekk. Ejja mela, wieħed f'Ġunju. L-oħra lista ħalqem magħluq ma nistax ngħidu, għax għadu ma ħareġ xejn, imma tistgħu tobsru ġifieri. Aw Malta ta'. Mbagħad konna ħor f'Settembru. Ta' Settembru smajtax għalli bbaża żuwar bih. Eżatt. Mbagħad we'll see what happens after that. Bħalissa jgħid happy bħajti jgħid relax ġifieri. Mela grazzi tal-li ġej tal-istedina ġmi. More than welcome, ħabib. Anytime. Nżommu l-metal u r-rock. Anytime. Alive. Thank you. Thank you so much, man. L-tifel tal-ġipaw. Naħseb jiġi da. Naħseb jiġi ngħidu. Taħdejna mhux kera jew tiegħu. Ma kien iżżar imma tal-abjad karti. Talaw kollha tfal abjad karti, ħal farruġ. Imma kemm bandli. Mhux fejn qiegħed issa fejn kien qabel. Dak tas-servizzi hemm. Kelb daħal ġaxi. Mara bil-kelb. Jew mara mara bil-kelb min joqgħod min jgħixem qaltli tal-Berks tal-Ingliżi. Qaltli hawnhekk kienet tiġi mara b'kelba. Qaltli u darba kienet timxi fil-Family Park, hemmhekk fejn illum issemma Family Park. U di mara bil-kelba daħlet ilha qisu ġagali, mhux gali, sa toqba kbira, hemmhekk kien fett Bokka, ġo Bokka. Bokka. U daħlet għal żaqqa biex tfittxu qatt ma deret iżjed il-mara. Waħdetek. Ma ħsibx li weħlet għax ħarġu għan immaġina. Però jgħidu l-istorja jgħidu li qatt ma deret iżjed. It-tfal kienu jilabu l-band li kienu xi disa ta' billejn, kienu erba'. U jara mara fuq il-boċċa tal-bandla. Taf li fija. Dur magħha. Taf li fija boċċa. Tlieta, raġel, mara u kelb. U twerwer. Il-boċċa tal-ħadid tal-bandli. Inarja ġifieri jduru wara xulxin. U taraw sofor, Sejt il-dinnek għax jessibtu ma titnejku. Ma tlieta bil-kelb. Kelb u tnej minn nies. Mela, erba' titfal, erba'. L-ostja. Mela, u mhux tibqa' ġifieri. Għalkli vera, għalkli da, għalkli għaxina tfal, għalkli għand il-gallarija wara għalklu ma jorqdux. Għalkli għax hemmhekk dejjem jidher xi ħaġa dak il-bandli. Tisma' affarijiet strambi minn. Affarijiet, speċjalment hemm isfel kien tas-servizz. Għax jiena nisma' ħafna affarijiet strambi, U pereżempju. jgħidu li kien hemm il-kamra mortwarja tal-military fejn mibnijin aħna. Ostja? Aħna fil-flettana, mekler ramaraġ. Anka jirrajt. Letteralment raġel, ħareġ. Ma shadow, just a fucking shadow. Shadow, u niżel it-taraġ. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe. Għax tgħinuna ħafna.